Mattajos, kif inti l-għanis? Tajjeb ħafna ta' Illum naħseb għanna bżonnok sabiex tarġatina dik id-daqxej ta' boost wara li nipprovaw narġaw naqbdu r-rut. Ingranajna suppost. Bħala periodu għuħat mar l-iskola, tajjeb, ħafna nisġaw marru xogħol. Suppost. Suppost. Dik il-realtà ma xini. U l-lum rrit nkellimkom fuq l-Infanti, tajd li dabbi ġej. Tajd li l-Infanti għax xoċnejn, Mela, l-Infanti huma jisom simbolu ta' aħna kif moħna jista' jirraġuna u kif sejjejna jew fixkilna. Ġifieri, it-tajba qed hawnhekk. Jekk għal-mod. Għasija. Għala rajt ikunu homor. Xejn sal. Prosit. Rallajt. Mela, issa. Jekk inti bażikament naraw sempliċiment il-każ ta' il-Infant u id-driver tiegħu, ġifieri la preparajt għal-karaqra stampi. Naraw l-istampa, forse flok naraw stampi oħra ta' nisjaqwa. Alright, sodadu. Mela, hemmhekk hemm pereżempju dak ir-raġel ara. Fuq dak li Infant. Issa, tajd li xi żikkolina għandu x'jaqsam ma li qed tagħmel inti. Issek inti fuq dari, san. Fil-verità hemmhekk kull ma qed jagħmel l-exercise għal il-Infant, ġifieri mhux fuq l-exercise li ħanitkellmu. Mela, l-exercise u kwalunkwe ħaġa li aħna nixtiequ nagħmlu f'ħajjitna tkun ikkontrollata l-aktar mill-moħħ. Issa il-moħħ nistgħu nqabluh mal-Infant. Illi jekk dan l-Infant ifettillu jibda triq kif qed jagħmel hemm ara flok ma baqa' mixi dritt qabad jaqsam ir-rotta, naturalment u ħajħodna fejn jifettillu. Irrelevanti fejritu. Irrelevanti minn kemm id-driver huwa bravu jew le. Għax l-Infant tant huwa kbir illi ħajamel li jiftillu. Issa naħseb ta' kadajdi bil-magħlub illi l-moħħ huwa s-sewwieq. Fil-verità le. Ekku, mela, ħapoġġilek hekk. Il-moħħ huwa s-sewwieq, però l-emozzjoni, l-emozzjoni wkoll tiġi mill-moħħ, imma biex nagħmluha sempliċi hekk, ejja nqabluha hekk ara. Il-qalb huwa l-Infant, il-moħħ huwa driver. Mela, ħampoġġuha hekk. Illi jekk inti l-emozzjoni tiegħek qed titfak x'imkien ieħor. Mela pereżempju se naqbdu naqal mara Kella u hekk ma nafx fejn qiegħda, insomma, ejja ngħidu li qed tisma'na u intom da. Mela, illi jekk Rakel tajt tisma' jiena bħalissa għandi ħafna nervi u l-ewwel ħaġa qed nara qudiemi hija ħafna ħelu. L-emozzjoni tagħha hija ħafna nies jiżvukaw fil-ħelu ħafna nies. Li jiġri huwa illi jekk inti moħħok tipprova tgħid imma leta, imma ħjar li. Imma l-qalbek tgħidlek u iffanga ħadd istrieħ, ħadd neħħel l-istress. Dawk iż-żewġ dejjem. U flok dawk it-tnejn ikun wieħed driver żgħir u ieħor il-Infant li huwa kbir għaliex għax l-emozzjoni dejjem terbaħ fuq il-moħħ normalment. Mela aħna xi rridu nagħmlu? Aħna rridu nġibu l-emozzjoni parallel mal-moħħ. Tgħidli żgur faċli tgħidha di. Da żgur li faċli tgħidha biex tatwa iva hija challenging. Imma xi rridu nagħmlu? Kif aħna ħanilagħbu bl-emozzjoni b'tali mod li tiġi magħna? Billi nagħmlu dawk il-famużi before and after, mhux ta' kif bdejt nidher u ta' kif irid nispiċċa ta'. Il-before ta' fejn qiegħed illum ta' fejn qiegħed jiena skomdu. Mela x'inhu jdejjaqni. Mela ħaġa naqbad naqra magħkom issa flok ma' Rakel. Intom kontu qed tqulu isma' jdejjaqni dik iż-żaqħoxna. L-leket. Dik il-feeling. Għandila. Ġu jaqbdu ilek minn taħtek. Ejja. X'għandna. Idejjaqkom illi intom ma tantx kontu qed torqdu sew, mela forsi anka fuq ix-xogħol kontu qed tħossukom naqra bil-battery low, tajjeb. Kontu qed tiskomodaw ruħkom illi m'għandkomx żvok, qisu dejjem minn xogħol għal xogħol u minn ħaġa għall oħra. Tajjeb, u għettu isma, dak li bidem l-antik kien għet inħallih warajja. Fit-2017. 2017 kien dak, prosit, akko passata. Issa għadinaw. Imbagħad krejna xejn ta' targets. Illi minn Marzu tal-18 il-qudiem, tkellimna għedna pereżempju Daniel ikun iktar enerġetiku, ikun iktar pożittiv. Għajjieni. Għajjek diġà qed tara ma qed taħdim lek. Issa, inti semmejt ukoll illi pereżempju tixtieq li ttawwal iż-żmien ta' kemm iddum taħdem ħasservi lill-poplu b'dak li tagħmel inti. Blatti, nista' ndilhom hekk la inti għattur tagħmel latti. Hija xi xma. Almenu żewġ jagħmelhom. Jew nissejja ħattur ħabba latti li nagħmel issa jkun ukoll. Latti oxxeni li ġkun Le ma vera li qed tajt fil-fatt diġà qed nitkellem mal-Kunsill ta' Żabbar biex nagħmlu monument żgħir. Qed immur nippruvah biex minn qabel nkun naf kif ġej. Qed benġuk naħseb għal-islam. Le, stat warri. Kompli. Mela, u tajba edaw, jekk dak il-famus mela il-Infant inġibuh parallel mal-ħsibijiet tagħna, iċ-ċans li rnexxu huwa akbar. Għaliex qed ngħid. Ngħidu eżempju. Eżempju, bravo. Ħaġa naqbdu ma' Rakel, mela Rakel qed tara dak il-ħelu quddiem. Ħalli naqbdu l-istess eżempju. Issa din id-darba flok ma jitara dak il-ħelu bħala salvazzjoni tagħha,
Alright, dak il-ħin jidher bħala salvazzjoni, ma forsi tirbaħ dawk it-3 sekondi biex tajt isma' jiena dan il-ħelu. Il-fejlak tal-ħajuħodni lej il-persuna tas-17 jew lej il-persuna tal-18. U dak il-ħin mhux ħadoqgħod tirraġuna ħafna ta'. Però jekk dawn ikunu inti installati ġo moħħok, jekk inti tkun brainwash tisma' Madonna hawnha. Mela, jekk tkun brainwash jata b'dan il-mod, b'mod isu normali, automatiku, inti ħad titgħallem tajt le, għaliex? Għax dak il-ħelu kont stressjata darba qedlu le, it-tieni darba qedlu le, it-tieni darba qedlu le, sar drawwa. Taf xejdu l-Ingliżi? A minute on your lips, a lifetime on your hips. Eżatt, u dik anka tajba wkoll. Mhux kull ma poġġi fuq Le, ma mhux tajba biex. Tajba wkoll. Di pereżempju jgħidilek min illum huwa edik tas-sigaretti. Li jgħidulek isma' jkun jkun stressjat għall-bidu ma kien ikolli xejn taw impejjeb. Imbagħad saru wieħed ngħid tlieta pakkett u bqajt sejjer. Jekk niżviluppaw drawwiet il-kontra, illi inti dawk it-tentazzjonijiet tidra tgħidilhom le, però tajba qiegħda issa. Mhux billi tgħidilhom le, U daqseb. torbot idejk u toqgħod tgħid le daqshekk. Trid issib alternattiva. U għalhekk il-famuż exercise ħajjejna ħafna. Għax l-exercise di natura jikkalmana, jagħtina dak iċ-ċertu sens ta' self-esteem ola, jagħtina dik il-konfidenza, jgħinna noqogħdu aħjar, jgħinna wkoll biex niklu anqas għal kemm tajba. Ġifieri ħafna jaħsbu meta nitrenja jintex kemm ħajqbad niġuh. Le, fil-verità, meta inti trenjajt, b'dik il-ħafna ossejġnu, mhux ħasaqsijek, nafx dara darba Xele dak il-jufant. Il-jufant tarasu dak. Illi, meta inti normalment waqt it-trejni jkun ħadd ħafna nifsijiet il-ġewwa u ħaddimt naqra s-sistema tiegħek. Tintella tipo. Tajta, eżatt, għax il-ġismek tajtu l-iktar li kellu bżonn. U ġisimna mhux ikkellek tal-li għandu bżonn, imma fost l-oħrajn li d-dem jiffunzjona sew, l-ossiġnu, etc. Allura, flok ma inti d-tgħallem tgħid isma' daqshekk għal-ħelu biss, trid issib alternattiva. Inkella ħaddi ġurnata tnejn u terġa' tgħid isma'. Dak is-sodisfazzjon li jinkot nieħu mill-ħelu, mu qed nieħdu minn imkien. Mela ħadd irid tispiċċa għal-ħelu, Ġelat. jew għas-sigaretti, Ġelat li. jew għal-ġelat, u x'inhu. Mela inutli aħna dak il-willpower hawnhekk fejn nixtieq nasal. Dak id-driver li rajna huwa qisu l-willpower li jgħid le, dur li law, dur li lem. Għax jekk li l-jumfant ħajibqa' jagħmel ta' rasu, ħajibqa' joħodna fejn irid. U forsi darba kontrollajnieh il-bqija le. Allura ġew jaħduna over, is-sigaretti, ix-xorb u l-ikel żejjed. Mela ħansibu alternattiva u ħannitalmu wkoll illi nqablu dak il-ħelu, dawk is-sigaretti, dak l-imbarazz illi għamlilna ħsara ma' il-bniedem tal-passat, ma' l-bniedem li ma' rridx illi nkun. Xi ħaġa oħra importanti illi jekk inti taf illi għandek dal-vizzju li taqbad tiffanga fil-ħelu, importanti li ma jkollokx il-ħelu. Available dar għax kif tiftaħ il-kex u taqbad Issa tipprova taqta' sigaretti u taħdem fabrika. Isek li kollok sigaretti. iktar ġobar naħseb għax tista' tixtri ma ġobar għax tagħmel. Tkun qed taħdem u tieħu wieħed. Dik nistgħu naqdu hekk ukoll. L-jumfant jekk pereżempju jkun miexi fuq triq lixxa. Tajjeb, iktar ħajimxi komdu u driver l-istess. Jekk dik it-triq hija mħarbta, mela jekk inti għandek ħafna tentazzjonijiet fin-nofs, ħadkun iktar tqila għalik. Għalhekk anke nissuġġerixxu ħafna li toqgħod attent ma' min tagħmilha u di suġġett ieħor totalment nixtieq nitkellmuh. Imma aħna normalment dan usan ir-riżultat tal-5 min nies nagħmlu għal aktar magħhom. Mela anka intom fejn jitlu l-ħbieb oqgħodu attenti kif tażluhom. Naf li intom għall-grazzja tagħkom fil-familja għandkom minnu attiv ħafna, jiġifieri dak huwa sinjal tajjeb. Tatis? Tatis jew. Ejja ngħiduni. Ta' jiġifieri anka eżempju, fil-weekend, eċetera, eċetera, jekk nażlu ma minn noħorġu maġa pereżempju. Ejja ngħidu. Niskrepjaħ bi plan. Meluma, tara. Bil-ġimgħa li hemm jiena ħjar ma jkollix Għaxem, il-punt mux taħdej Peppi maġina fejn istajfimni. Jekk jinta tkunu maħħom tarari, jisom mux l-aktar 5 min nies li tkunu maħħom. Xorta. Forsi naħseb għax taħdmu da xorta tkunu mal-kamera minn neċċeta. Ġif dak il-kas intajru il-kamera minn jek jixorbu ħafna. Ta' imma apparti ċajt, ma min nitċirkundaw irwieħ, nek nisonu dik il-kelma, tagħmel differenza enormi. Għaliex? Ejja ngħidu li aħna wara x-xogħol dejjem pereżempju morru għandna drawa nixorbu il-birra.
Minna ħal-oħra tiltaqa' inti ma' klikka nies li wara x-xogħol taqbdu tilbsu slipper u tmorru mixja, tmorru ġirja, tmorru training. Għara x'differenza day after day. Ħallhom hekk ħamorru niċċokja. Jiena Sander u rakke. Serja. Kaxkru għarra kjer donna. Vera, ta' mux għalidna. Problema tal-grupp. Ej, għaxan ta' meeting, jkun li t-daħħal dak id-dar xejn ta' id-dar xejn ta' drink. Għamillu wieħed. Kerbel. Tibda toħroġ miegħi fil-weekend. Mux nibda nħassarjena. Ħażin. Ismani. U di oħra, mela, emmin isemmilek isma' mela mhux tort tiegħi. Kif semmejt li inti ma li il-problema huma l-erba l-oħra li nkun magħhom. Mela, ħarajdlek, aħna nif u nagħmlu progress meta nwaħlu f'xi ħaġa oħra jew ħadd ieħor. Tajt li ma kultant ċirkostanzi vera qisu ġrali hekk. Pereżempju naħobb iġib eżempju illi isma' jekk inti kont fi triq u baqa' diħel ġovik ta' warajk. Teknikament, titassumi responsabilità inti, sa' minn jgħidek jek ta' warajja kien traskurat, u baqa diħel ġofija kien xtort għandi. Imma strictly speaking biex nġibu kas esaġerat, kieku inti ma konċ għaddej minn dik it-triq ma kienx jidħol ġofija. Manka l-word, ta' wara għandu il-ħsibet nifmu, mux tajjeb la dem ma tajjeb. Illi inti ma tixtoqod dejjem, Sara, ħaddieħor se tagħmel, imma assumi x'ħad titgħallem inti. Mela l-mod tal-kelma, jekk ngħidu aħna isma' jiena fil-weekend dejjem qed naxxaqa. Flok ma ngħid dejjem tort. Taf li naħseb għandek raġun. Flok ma waħħal fil-mara, pereżempju, ngħid isma' jiena għandi deċiżjonijiet tiegħi wkoll. Illek aħna riġna niklu, anke ġo l-istess restorant, ġo l-istess kollox, hi ħadet burger biċ-chips, jiena sajt nieħu xi ħaġa differenti. Mhux biex mit-tnejn sal-ħadd dejjem niklu l-istess, sa? Imma jekk aħna għandna goals, jekk aħna għandna xi ġlieda f'Marzu, nafmu qed nimira lejħat, u rridu nidru tajjeb fiha, tajjeb, diri rridu attenti, illi mbagħad irridu nagħmlu il-prioritajiet f'ħajjetna. Jiena naħseb li tkellimt mal-mara u vera. Għax darba l-mara kont qiegħed qudiemha mhux qed niċċajta konna qegħdin b'żewġ karozzi, tifqani, konna faqatni u qalt li għax waqftit. Kont ħireġ fi triq tal-Marsa dik ta' 4 lanes, pretendit li nibqa' ħireġ. Xixira l-sfida ma xejn kbir ta' maġina għaw fil-film se kollhom hawn jaqbsu hekk dirġiel. Tqabbiżhom. Għandna minnhom hekk. Diffiċli, inti tqabbiżhom? Tista' tagħmel toqgħod tqabbeż kemm tgħid, imma kont il-kobor kemm ikunu. Kellha ma jidhirx. Isma' għandna t-telefon numbers, biex tibqa' naqra magħna. Taħseb, nagħmlu kompetizzjoni fl-imkien. Yes. 2-2-9-1-3-9 jew 4. Għattadulkom biex iċċemplunna, iċċemplunna sabiex tkunu tistaw taqtaw xil-marelli. Xil-marelli. Ila ma. Waħda darba l-oħra. Le, dik l-istess waħda. Dik tal-injam? Għedem kun għawen tal-jadi. Kena u serta. Mela, għaxin xaffu l-linja. Rispondi Mattej, ħaj għandarruk. Hello, ma beqet nitkelmu? Għaw, titħarri. Hello, Mattej, l-għu proset kemettijom pariri tajbin, il-Daniel u il-Sander. U ma jisimaw ta' u kol ħanaqbet naqalijom. Vera naħu pjaċir, nisemak, ħanaj. Thank you, hi, grazie. Veru, għax vera Doris? tajjeb. Esa jinn nishtiq insaqsik ħaġa, Matteo. Ma ħem nistaqsijiet. Għalli, ħagġitija. Meta per eżempju tmur tagħmel l-eżerċizzju fil-pool. Ħallihom ħajitqu. Isma', meta tmur tagħmel l-eżerċizzju fil-pool. Qabel tmur tom. Taħseb li tista' tieħu xi frotta jew hekk forsi mħabba li tkun qed tagħmel ħafna eżerċizzju tajjeb jew tmur jew ma tieħu xejn. Kmieni, ġifieri l-murtom fil-pool kmieni. Idealment timpana qabel. Mela, xek ix-xaħu dan bit-timpana qabel tmur il-ġim. X'ħalli jagħtuhom minn bad. Ara, mhux kulħadd l-istess. Mhux kulħadd l-istess it-tweġiba sempliċi, jiġifieri dan naturalment fejn jidħol l-ikel ikun hemm nutritionist u dietitians li ħajnuna aħjar. Imma b'mod ġenerali prova inti tħallix ħin bej l-aħħar li kilt u training illi jkun iqsar minn nofsija, ġifieri hemm min jgħidlek isma' jiena kilta malajr mid-dar u bqajt sejri training u batajma l-istonku. Per eżempju f'xi 6:15 fis-6:15 inkunu qegħdin ġal-pool.
ta' filgħodu, okej? Tajjeb, tibda l-ġurnata kalor. Ma biex jint ummi. Kif tqum hu frotta? Fiex fin inqum? Fiex fin inqum fl-4:09 jew l-4:15. U fiex istrina? Tara l-inna u torqod, u l-maċna mbagħad. Le, ma narax li Tiegħu sodda, la sejra mor. Għax minn għandorrija nqum kmieni. U allura La du diħel sandel fil-weekend? U fuq l-eyebrows. Jiftħu kmieni, fil-ħodu jiftħu kmieni fejem il-put, fejem murjen, u jiftħu fil-sitta. X'ismek, sinjura inti? Jien jisimni Doris. Doris on Flavja int? Ejba. Flavja. Isma, Dor. Ġalabet naħseb. Dor ma tistax tilab int, għajdli? Il-bal għalix ma nistax nilab, jena misħan nilab. Għandu għalik, Dor? La lesman, jena biex jien saqsejt mistoqsija l-Mattejos, tinkwieta ċej. Jena mish biex Għada Prova għatejja xortejja, prova għatejja. Ejja, ħanoru jena, ejja. Tinsiex, l-ewel tistaqsi mistoqsija. Tija xans. Issa persistaqsit lilu top bħala mistoqsija. Le. Mela, dan huwa l-oġġett. Xil-Marelli. Għana għidlek u. U intom ta' Xil-Marelli u. Ma fux mux aħna minn Jena ħsibtu jafżakom minn MJ. Ejja, xtaħseb li u. Aw, Saqsini xaħġa l-ewel. ħansa sik xaħġa, dinna taħdem bid-dawl? Iva. Taħdem bid-dawl. Ħami korreġijilek. Taħdem b'dawl. Imma d-dawl u low current ħafna ġiri ma tistax tuħu xok minnu. Tajjeb? U laqqas li xaħġa bil-plakka, tifhem? Mux plakka maħħa, ma ġaħġa ħalet tkun qabda maħħa taħdem bid-dawl. ħana jidek naqra zom. Ejja, tina. Għax milux, jisnejt kont tajta. Kont tajta. Xaħġa bil-bred, xaħġa bil-bred. Iva. U minuta wahda, ta' Ejja wanna. La, Għal speċi ta' biex nitkelmu. minuta wahda, jwa. Xaħġa bil-bred. Bread? U Marelli. Marelli, dik għattara tajt il-Marelli. Isa, ġifiri inti. Il-bred diġa da tajjeb, Għadna ċulaw, għarċu għajja għandi. Bil-bread. Isma, Nidwar. Bred ġaqda Għalki tajjeb. ċans, Nidwar. Ġifiri jettajt li parti mill-lanser għamdu bread miħaw. Mela, bred bin. Mux bred bi. Isma, Bread bin? Bred bin? Ma lejt li dora xħajkun naqtalek xorta. Alright, bred. Bread bin. Bred maker. Bred maker. Le! Għal naqra, L-bot, totali. Isma, insellu għal-Flavja u għanka l-Debi. Alright, għalli bidejja. Ciao. Aħna l-uħra, xdejm istabi Flavja. Flavja min. It-tifla taħħa. Hello. Hello. Min inti? Doris minn bil-kirkara. Dor, all right. Alright, l-ewel darba nara. Aħjar. L-ewwel darba tarana? Tara mhux Nara l-programm u Ħatarġa tarana. kun xogħol. Alright. Xoltu kun xogħol u santu tawnu. Sewa, l-lum xaħat talif. Ħadd tliet sigħat lif. Biex tara li. Fottejtom tletzijat, ma insomma. Tista tara non demand kif tletti dor. Ma ġarax. Ejja, daqsi. Probata. Ma nafx ta' Mela tgħid hemm xi għajnuna. Saqni mistoqsija. Sawa mutlezzjoni della mullum. Tal-injam tideru. Xini? Le, il-mistoqsija t-rispondijiex. Ħalejnek, ejja. Ejdi. Mela, ħanfemek, għalġu għandi. Mistoqsija, mela immaġina li f'moħok għandek bread bin. Mela inti l-mistoqsija li s-saqsi tajt. Din għandax taqsam mal-ħobs, u jekk jien rispondik li ma tajdix bread bin bħal ħanżer. Mux jek mela saqsi li mistoqsija, għalġu wiela. Saqsi li mistoqsija. Ma nafx bread bin. Nix nifimkom Kważi. Għana minnu l-għelek. Mela Sander f'moħħu għandu li bread bin. Mela biex Inti għadik, jena tu eżempju. Għadu eżempju, mela jgħat niprofa naqta l-oġġet. Dan, da l-oġġet. Tista tużaħ biex taqta l-ħobs fuqu? Le. Mela mek tinsa l-affarijiet li għandhom biex taqta l-ħobs fuqu mut mur fuq xaħġu għara biex t-risposta. Tina risposta, għaw mistoqsija. Mexi torchlightu. Le. Torchlight miex. Kieku għat l-eżempju din tajba biex tixal ximkien. Kon għajdlek li u tinsa insomma. Hello. Għadet l-sija tli. Hello. Hello. Min inti?
Antoinette. X'għandna Antoinette, kif inti? Xħazin, imma sa mort ta' xej zvejjajtu niftejtu. Prova staqsi mistoqsija. Ġifiri, għandax taqsam mal-ħobs jew le? Le. Ma nafx kif maħtuha fuq il-ħobs dejjem. Għax inti l-aħħar darba meta dik il-mara għadlek Brad Bin. Għattila kważi. Jien? Xaħat minnkom. Imma inti tittifhem Antoinette, li jena xogħli huwa li niddevjak. Dafa jgħati żewġ biletti minn dan versus San. Darba minn butna, mhux minn buħħatti. Ejja. Mela, għajġa saqsi mistoqsija, insa l-ħobs. Saqsi mistoqsija oħra li forsi tejn jo lejlek jo ta' warajk, nkunu altruisti. All right. Tajb, tuża fil-kċina? Le, insomma, zom. Idealment li ta' Le. Mhux oġġett li għandek bżonnu fil-kċina. Pero jista' jkollok xi ħaġa, jista' jkun li l-ħaġa li dal-ħaġu jaqbab magħha. Isbaħħa ġifieri dal-ħaġu. Qiegħda fil-kċina. Ġifieri dal-ħaġu li qed norukom illi nfakrukom il-ju antik. Però huwa modernu kol. Ġifieri illum il-ġurnata m'għadux xiderek. Tajjeb inbidel. Issa qed tara l-Mike Spiteri bit-toppu llum inbidel. Ġifieri ma nafx. Orrajt, mela nieħdu telefonat oħra jekk nistgħu ejja. Ciao, Antoinette, l-iktar telefonata li imxejna nistgħu. Jiena għalija nistgħu naħħu xi tnejn min nies li jiġu regolari u dolabu l-logħba. Intajru l-mark? Intajru l-mark? Ejja, hello. Hello. Inti jismek? Jisimni Bernardet. Kif int Bernardet? Aħna qegħdin hawnhekk fit-tieqa. Tara likom tajjeb żgur. Gost. Grazzi. Inti ħaxi tletzjati li biex tarana wkoll? Le, ma mhux norqod imħabba fejk naħseb dejlu. Isma' jiena ħanaqmlet mistoqsija. Brava. Jekk tgħid li fuq il-ħobs tixel xi ħaġa biha? X'inhi? Tixel xi ħaġa biha? Tixel xi ħaġa le, teoretikament ma tixelx, però tħaddem xi ħaġa biha. Nista' ngħid tisw. Le, mhux ħanejlek. Tħaddem xi ħaġa biha. Tieħu d-dawl minn dal-oġġett li tħaddem. Sewwa? Però dal-oġġett idealment ikollok da biex tħadmu. Issa nfakkorkom illi da mhux ħassibu d-dar kif inhu jidher għax dan il-verżjoni antika ħafna. Eżatt. Palma kienet tal-hair dryer jekk tiftakru. Issa ħanet faħħar saqajja. Faqqa. Mhux xi torzu. Għaldhom kemm jgħidu. Torċ le. Torċ. Torċ le, dil-logħba. Nikol saqsi xi ħaġa oħra nista'. Ewwejja tina s-sala ejja. Lajter. X'inhu? Lajter. Lajter. Ħadra ġuruwili, ħadra fejt minn fejt torċ il-fjamma. Le, lajter, sinjura, le. Le. Għaldik il-bottuna ta' wara l-ħamra. Isma' naqra għettejn in-nies. Però għandek l-immaġinazzjoni x'amakka li Buttuna tajba dik, ejja. Ciao. Ciao. Salilek. Iktar telefonati xil-Marelli ix. Ħanajdek kważi tanka tbiddelat issa. U f'dal każ xil-Marelli u. Hello. Hello. Yes, min hemm? Jien. Doris. Reġat. Mhux hemm titti l-konfidenza kompliment. Christine. Dor. Faqqa. Ejja, x'mistoqsija assassina. Wistina tinna. Christine, sorry. Christine. Xsibtu jien. Tara fama. Christine. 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 X'mistoqsija? Saqsina, Kri. Xi ħaġa tal-lob. Tal-lob. Żomm naqra. Ejġej. Jilabu. Tista' tilab ġifieri il-dal oġġett illi dal-ħaġa. Biex tilab ukoll. Tużaħ biex tilab ukoll, iva. Iva. Ġifieri rrid ngħidlek u nnifsu mhux toj. Le. Imma tista' tuża lilu biex tilab. Prosit. Issa jien insejt jgħidulu. Ma allura ma nistgħux tirbaħ. Prova. Dak li tafas beħ biex tilafal fuq il-television. Noqorbu ħafna? Vera viċina. Imma tittajdi x'inhu jew x'inhi il-ħaġa, x'inhu issa? Remote. Le. Però qegħdin fi triq tajba. Television hija l-kelma ħażina. Daqshekk nifqu hawn. Ciao, Christine. Tal-aħħar din il-ġimgħa. Nista' ngħid xi ħaġa? Le, issa le, għax inkella tista' tgħid xi ħaġa, ma mhux fuq il-kompetizzjoni.
Tisaqsi xaġa Matteus liktar. U le, mela daqsek. Ciao, mela l-weekend it-tajb. L-aħħar Għas telefon. nismakom ħafna. Grazzi, qalbi, grazzi, grazzi. Jew ma jarawniex. Ma taxxu. Ejja, l-aħħar ejja, naħseb hemm Medin, ejja. Ejja, babe. Min hemm? Hello. Iva lilek. Hello. Yes lilek. Min inti? Jiena Margaret. Margaret. All right, Margaret, kif int? Ejja, Ejja, Margaret, inti ħatiġbrinna l-weekend. Ejja, Margaret. Ejja, Margaret. dak kif għallet ta' qabli. Imma som, nirfinaw naqra. Ta' qablek. Vinata. Eda fil-kaxxa iż-żajra waħdek bla gowler. Kull ma trid tixxutja u tiskurja. Issa, ejn ruħek bil-mistoqsija biex niffaniljaw. Li tista' tkun imqabda mat-television? Le! Ma-television? Le! Imma hemm isu television. Le. Hemm isu. Le, ma television mhux imma screen. Hemm screen fin-nofs. Xi ħaġa biex tiġġastja? Le, issa mhux mistoqsija. Tajdilna, ejja, x'inhi? Konverter? Le, kemm ikkomplikajna, le, barġajna d-devjajt tela. Isma' għandna ċansa l-oħra, please, oħra. Mardawra bir-roħ. Oħra, tela. Ejja, ripedin, ejja, hello. Hello. Please. Għantukom żewġ biljetti għaddan versus San, hello. Hello. Min inti? Antoinette. Antoinette. Ħaġat. Inti Antoinette tal-ewwel? Le, oħra. Antoinette ta' nofs Malta. Tal-ewwel. X'il-Marelli? Il-mouse tal-computer. Tlieta, għantuk tlieta, tlieta mill-għoljien, tlieta, biex intkom tuġintu r-radju u tċubu xaħġiħat. Tlieta għantuk. Dak u l-maus l-antik għal dak il-buttuna tal-maus, isfel dak il-boċċa. Għandak il-għer jaqbat mal-konfrose, brava. Naf li brava, naf. Umli, u kol bħala mala. Xtaħseb Antoinette happy? ħafna hi. Min fejn inti? Maħzabar. Baqala. Issa diki. Nepotizmu. Mela, grazzi Antoinette tibqa' fuq li neħadu lek id-detalji rbaħt 3 biljetti għal dan versus San li ħajkun fl-aħħar weekend. Thank you very much. Bravo. Mela, brava. Dak kien Maus, Matthews, grazzi tal-li kont magħna. Nirringrazzjaw ukoll l-sponsors